Il-Partit Laburista ngħaqad fil-kampanja nazzjonali ta' attiviżmu kontra l-pjaga soċjali tal-vjolenza domestika u l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Dan hekk kif it-tnejn filgħaxija xer il-faċċata tal-kwartier ġenerali tiegħu. Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun bil-wien oranġo u vjola li jissimbolizzaw futur ħieles mill-vjolenza domestika u l-kuxjenza u l-appoġġ f'każi simili rispettivament. F'ċerimonja simbolika li għalija kienu preżenti uffiċjali mill-amministrazzjoni u l-eżekuttiv tal-Partit Laburista mart il-Prim Ministru mexxej Laburista Dr. Lidja Bela ingħat li għalkemm fl-aħħar snin kien hemm avvanzi bla preċedent favur vittmi ta' każi simili ta' vjolenza dejjem tibqa' l-ħtieġa li jitqajjem iżjed għarfien fost is-soċjetà. U l-ġest mill-Partit Laburista għandu propju dan il-an kif spjegalna l-kap eżekuttiv Leonid McKay. Il-Partit Laburista dejjem kien promotur ewlieni kontra kull forma ta' vjolenza. Il-lejla b'ġest simboliku xel il-faċċata tiegħu sabiex jimmarka s-16 il-ġurnata ta' attiviżmu kontra kull vjolenza għabbażi tal-ġeneru. L-istatistika u n-numri juruna li huma li l-ikbar vittmi huma n-nisa. Però min-naħa l-oħra l-Partit Laburista jappella wkoll sabiex vittmi oħrajn fosthom irġiel li huma vittmi ta' vjolenza jagħmlu wkoll kuntatt anke ma' servizzi differenti f'Malta. U allura l-lejla l-Partit Laburista jagħmel appell sabiex hu min hu vittmi jew anke perpetrators tal-vjolenza jagħmel kuntatt ma' servizzi differenti sabiex jirċievi l-għajnuna. Preżenti wkoll għall-okkażjoni kien hemm il-Ministru għall-Familja u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg. Illum qegħdin nagħtu bidu għall-kampanja ta' 16 jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. Huwa importanti ħafna li nkomplu inqajmu għarfien u għalhekk napprezza l-fatt li l-Partit Laburista wkoll ingħaqad ma' din il-kampanja. Il-messaġġ huwa wieħed u ċar, kull min għaddej minn vjolenza domestika jirrapporta il-każ ħalli din il-pjaga ma jġorrix waħdu.